Antonello Bene jselmilkom u jagħtikom merħba l-programm numru 114 mis-sensiela botta u risposta. Qabel xejn niskużaw ruħna li bdejna l-programm tard iżda kellna xi problemi tekniċi li marru lil mill-kontroll tagħna. Nisperaw li issa kollox sew ħalli għal din is-sija u kwart li ġejja nkunu nistgħu niddiskutu it-temi ewlenin li għandna fuq l-agenda tagħna għal-lejla. Nfakkukom qabel xejn li qegħdin live, għaldastant kull min jixtieq jisqassi xi domanda l żewġ panels li ser ikollna l-lejla jista' jagħmel dan fis-sezzjoni tal-kummenti li għandna miftuħa għalikom fuq il-live stream tagħna. Mela, il-lejla fuq issa nitkellmu naraw naqra it-temi ewlenin tal-programm tal-lejla flimkien mal-announcer tagħna Janika Rapinet. Ħanaraw naqra l-introduzzjoni li settina Janika. Temi ewlenin għal-programm tal-lejla. Sitwazzjoni kurrenti fil-kampjonat BOV Challenge. Guardiola u Doku jagħtu spettaklu ġewwa l-Etihad. Arne Slot, coach taħt pressjoni. Mela, nibdew il-dibattitu tagħna għallejna bl-ewwel parti tal-programm tkun fuq il-kampjonat BOV Challenge. Għaldaqstant qabel xejn nilqa' lil Joseph Magri għal din il-parti tal-programm. Joseph, nsellimlek. Nsellimlek Antonello, nsellem il-Bruce, nsellem il-Silvan. Mela, għandna wkoll il-mistednin tagħna lejla li huma Bruce De Battista, il-coach tal-goalkeepers ta' Vittoriosa Stars u t-team manager ta' Fgura United Silvan Gawċi nixtieq nirringrazzja sa minn issa tal-li l-lejla oġobhom jattendu għall-programm tagħna. Mela, kampjonat BOV Challenge, qabel ma nibdew nagħtu naqra ħarsa lejn il-sitwazzjoni wara 5 logħbiet f'dina il-kompetizzjoni ukoll bl-għajnuna tal-grafika. Mela, għandna il-Melita l-ewwel bi 13 punt, Fgura United 12, Balzano Pietra Hotspurs 10, Birzabuġa St. Peters u Mġar United 9, Santa Lucia u Gudja United 7 punti wkoll għal Sirens, St. Andrews u Swieq United, 6 punti għaż-Żurri, 3 punti għal Marsa u Vittoriosa Stars, punt għaż-Zebrux Rangers fil-waqt illi l-imtarfa għadhom b'7 punti taħt iż-żero minħabba penalitajiet illi kellhom mill-Malta Football Association. Joseph, biex nibdew naqra nagħmlu introduzzjoni għal dan il-parti tal-programm. L-ewwel kummenti tiegħek fir-rigward il-kampjonat BOV Challenge. Le, kif konna t-nejdu qabel mal-ħabib tagħna Silvan jidher li aktar ma żmien iktar qed isir kampjonat aktar interessanti għal dawk it-timijiet illi qed jaspiraw biex jikkompetu fl-ogħla diviżjoni f'pajjiżna, ġifieri fil-Jowħed Premier League, ġifieri tis-sena skont kif qed nara jidher li hemm l-ewwel 5-6 timijiet illi qegħdin kollha f'xulxin, ġifieri dak huwa il-mod sabiħ kif qiegħed jifforma ruħu dan il-lig, ovvjament, u ħaġa illi qed ninsibu interessanti illi s'issa xi xahar u nofs wara li beda l-lig, xahrejn, naħseb kien jista' jiżbal wara 5-6 logħbiet, kien sejjer żball. Wara 5 logħbiet jidher illi s-soltu dejjem ġieli jkollna dak it-tim illi mill-bidunet jaħrab il-qudiem. Din is-sena jidher illi wara 5 logħbiet għandek il-Balzan, il-Fgura, għandek il-Pjetà, għandek Birżabuġa kollha din f'xulxin u tantu hekk issa dawk li huma segwiti ta' Challenge League naħseb li tal mistennija ħad tkun it-tim tal-ħabib tagħna Silvan kontra Birżabuġa li huwa konfront dirett li jekk ovvjament jekk nista' żball hemm madwar 10 punti Fgura din 10 punti fuq Birżabuġa. Tlieta jekk mhux insbal. Tlieta? Fatti huma tlieta l-punti eżatt. Tlieta. Mela, nibdew għaldaqstant billi issa naħlu ftit il-mistednin tagħna fil-dibattitu. Silvan, Fgura United, kelkom bidu tajjeb ħafna. L-ewwel qed insellimlek merħba lura fil-programm tagħna. Ħanibdew minn hawn. Stennejtu li se jkollkom dal-bidu tajjeb? Ifhem l-ewwel qed insellem lilek u s-semmija kollha tal-programm. Aħna ovvjament nieħdu logħba b'logħba. Stennejna li ma minniex kambjamenti drastiċi fl-iskwadra għal żammejna n-nukleu kollu tas-sena l-għaddiet. Kull ma minna ftit irtokki billi bdilna żewġ barranin fejn naħseb illi għamilna qabża fil-kwalità.
Em, Is-sena l-oħra minn Diċembru sa l-aħħar tal-istaġun kellna nofs it-tieni parti tal-istaġun pożittiva ħafna, allura ħna rajna li nżommu l-istess skwadra. U hekk bdejna dis-sena minn 5 logħbiet irbaħna 4 u tlifna mal-Melita illi għalija huwa riżultat ukoll giddieb għax għamilna kwarta minn 9 minuta ħżiena u ftik il-kwarta ġejna kkastigati 3 darbit. Mela, għadlabtu 5 lobiet, għatjon. Fadal 10. 10 qabel ninqasmu. Eżatt, u 7 oħra għattopejtu l-bottom 8. Temmen illi f'Gura United din is-sena se tkun qed tiġġieldu biex titilaw? Jew tara li hemm Ifedi, l-ewwel objettiv huwa żgur illi niġu mat-top 8. Dak huwa l-objettiv primarju. Umbat, ovvjament, wara li jinqasmu t-timijiet, umbat, kull logħbija final u jekk tiġi l-opportunità, aħna ovvjament nagħtu l-massimu tagħna f'kull logħba u mbagħad naraw. Sewa wis, mela. Antonello, nista' nsaqsi xi domandi? Iżjed tard, però jekk forsi trid tintervjeni matul il-programm, sew intu sew Bruce taf li fil free li tgħidu tagħkom, issa ma tiddomandi ġus. Se jkollok l-ispensu tiegħek. Ok, grazzi. Ma nafx forsi trid twieġeb il-Silvan fuq xi ħaġa li għadu kemm qal, però? Le, fuq domandi mbagħad nisna. Eżattament, tajjeb wis. Mela, Bruce, insallim lek grazzi tal-lejla inaqat magħna f'dan il-programm ukoll. Nsallim il-kulħadd. Vittoria za Stars, kellkom bidu kemm xejn diffiċli għal dan il-kampjonat, x'ġara s'issa? Nafhem, aħna għandna kemm nitla minn promotion u kull logħba konna nafu se tkun jibsa u fil-bidu tal-kampjonat kellna xi injuries ta' xi players imma xorta ġifieri qegħdin hemm għax għalkemm kull għandna 3 punti biss, kull logħba ma millabna dejjem tajnieh logħba. U temmen li għandkom materjal biżżejjed biex issalvaw? Nafhem, aħna minna l-kalkuli tagħna mxejna skont il-budget tagħna għax għandna budget mhux open ġifieri budget żgħir. Ovvjament. U nemmen li bil-players li għandna aħna nistgħu nagħmlu għal biċċa xogħol u aħna l-aim tagħna huwa li ninsalvaw bil-punti kemm jista' jkun massimi nistgħu nġibu. Mela, għandna wkoll xi messaġġi li daħlulna Renato Vella, ngħidulu proset ukoll tal-li ta' kull ġimgħa dejjem isegwina, fil-fatt Renato qalilna proset tal-programm. Dis-sena m'hemmx timijiet kbar bħal Sliema u Valletta għalkemm Balzan huwa wkoll tim tajjeb. U fuq dal-kummentar Renato nixtieq nallaċċa domanda li għandi għalikom. Fid-dawl ta' dak li rajna fl-istaġuni preċedenti meta kien hemm il-Belt u Sliema u forsi wkoll kien hemm interess f'dan il-kampjonat. Taqblu u tista' ndaħħal il-Joseph ukoll fiha, ħalli nagħmlu diskussjoni fuqha li dis-sena qed ikun hemm interess f'dan il-kampjonat? U għalfejn? Jiena minn ħatijaj Challenge League anke meta kont nilgħab jiena qabel, dejjem kien interessanti. Kulħadd jista' jerbaħ u kulħadd jista' jitlef ma' kwalinkwa tim ġifieri. Issa skont kif tkun dik il-ġurnata kemm jista' jkun inti tagħti l-input tiegħek. Il-Challenge League dejjem qiegħed ikun ibes sena wara sena, ġifieri u dak hu sabiħ u kompetittiv ħafna. Ġifieri aħna nemmen anke Pegasus Birgu nistgħu nerbħu mal-aħjar tim u nistgħu nitilfu ma' tim kisfa ġifieri il-logħob sar ħadd ma jistax jinżel jgħid jiena din hija rebħa żgur ċerta. U speċjalment is-sena iktar u iktar qegħdin close li rajt dawk li qegħdin l-ewwel sitta vera għandhom il-punti imma huma timijiet tajbin. Ma naħseb minna ħadd isfel li hemm fil-dak ma tantx hemm xi differenza. Hemm dik xi ħaġa iktar għandhom imma kulħadd jista' jġib il-punti ma' xulxin. Jiena ħanisma' Silvan qabel ma Qabel miegħu perfettament fuq, ġifieri Challenge League sar bażikament il-lig fejn huwa vetrina għal Maltin.
Għax ovvjament il-Premier huwa maħnuq bil-barranin, allura hemm plejers ta' stoffa li kienu jilagħbu fil-Premier anki ex nazzjonali li llum komplew il-karriera tagħhom fi-Challenge League. U għalik bilanċat ħafna kif qal tajjeb ferm fejn kull logħba bażikament ma tax fejn ħadd tmur. Għax anki it-tim li qiegħed fl-aħħar post li mtarfa jekk tara d-differenza li jagħmel bejn l-ewwel logħba u bħal logħba li jagħmel mal-Luxor eżempju, issa daw qed nitkellmu li huwa tim li huwa kompletament mibdul. L-oħra ġifieri imma xorta kapaċi joffri logħba. Fimt, ġifieri dak nitkellmu fuq l-inqas tim li hemm. Imma mbagħad jekk tara l-logħbiet diġà qatt m'hemm punti massimi, kulħadd falla xi punt. Ġifieri dik torik kemm hemm kampjonat bilanċjat. U apparti l-element ta' bilanċ, jien ħansit ukoll l-element ta' spettaklu. Jiena għalmenu ħanejtek, il-ftit lobit l-insertajt kelli ċans nara dan il-kampjonat. Dejjem rajt lobiet jew ħafna goals, jew bid-drama b'tali mod illi anki l-lobit li ġab deċiżi fl-aħħar u din wkoll dan l-element ta' imprevedibilità naħseb li xorta jibqa' jqajjem ukoll l-interess f'dan il-kampjonat. Joseph, x'taħseb? La jena kif qalu tajjeb sħabbi Brufu Silva nemmen li qed isir iktar interessanti, però laqatna ħafna kumment li għamel ħabib tiegħi Silvan li qal li hemmhekk tara naħseb il-krema tal-futbol Malti għax inti tmur tara Premier tara iktar 80% tal-Premier huwa sar barrani, ġifieri hemmhekk naħseb verament naraw it-talent Malti li qiegħed fil-first u ġifieri kif kont qed ngħidu qabel. Naħseb qed iktar minn żmien qed isir iktar diffiċli speċjalment fejn jidħol l-aspett finanzjarju. Għax ovvjament dejjem isir jekk tim għall-argument dis-sena nernefaq eżempju dak it-tali ammont sena ta' wara jrid jonfoq naħseb iktar. Biex ovvjament għax naħseb fiċ-challenge il-Maltin professjonali naħseb hemmhekk qiegħed il-livell tagħhom. Li ħanejdu hekk, hija wkoll ħasra li vantaġġ għal dan il-kampjonat illi qed naraw diversi players Maltin u fuq kollox xi ħaġa oħra illi nixtieq nenfasizza fuqha diversi żgħażagħ illi nista' tgħid kull klabb qiegħed jintroduċi f'dan il-kampjonat. U fuq kollox diversi Maltin. U hawnhekk fatna l-kumment minn Renato Vella fejn qed jgħidilna jekk taraw il-klassifika tara li kważi nofs it-timijiet kienu fil-Premier. Ħanejdu hekk. Jiena forsi qed ngħid li mhux ħansejħilha Premier 1.5, però fid-dawl anke tal-fatt li diversi barranin qegħdin fil-Flora Divizjoni qed naraw ħafna Maltin, qed naraw ħafna żgħażagħ u jista' jkun li dan huwa il-kampjonat illi qed jisforna diversi talenti. X'taħsbu? Ifhem jekk tara kien hemm il-Jubilee Cup fejn ir-regoli kienu illi kull tim jista' jilgħab biss 5 barranin, ma kien hemm l-ebda tim tal-Premier li ġerab tim ta' Challenge League. Aħna labna mal-Gżira u kienet logħba illi kienet miftuħa u r-riżultat seta' jmur kull naħa. Kien hemm diversi timijiet li għaddew bil-penalties kontra timijiet ta' Challenge League, jiġifieri hemmhekk qed naraw id-differenza propja fejn il-Maltin qed ikollhom spazju u mhux qed ikun hemm xi differenza kbira fit-timijiet. Jiena naqbel ma' Sieħbi Silvan li jekk tara fil-Jubilee Cup kien hemm ħafna timi ta' Premier li batew. Issa sportament rigward iż-żgħażagħ ikun hemm clubs li huma ta' Premier jippreferi jżommu żgħażagħ billi jagħtuhom opportunità li jilagħbu iktar ħin. Eżatt, ġifieri Bruce taqbel miegħek, però waħda mill-problema hija li ċertu timijiet naf jiena ħbib tiegħi li dejjem f'nirsel ma' tima waħda mill-iskwad Premier
tal-lum li dejjem Lapjem kien kapten tal-Miners Rap League xinġie biex jagħmel il-qabża biex jilab mal-first team, flok żammejna t-talent Malti fl-oqgħoċċata tal-futbol Malti x'ġara bat nieħlu ma' tim tal-first. Ġifieri jiena naħseb b'xi mod qed tinħoloq ċertu inġustizzja ma' tfal Maltin biex jiġu l-barnin jabu Premier. Jien Naħseb jien. ma naqbilx li hija inġustizzja, x'eżempju jekk tara każijiet fejn kellna top players fit-tim nazzjonali. Nista' nsemmi eżempju wieħed Rodrik Briffa kien mar loan maħallija, wara dak il-loan jilgħab regolari maħallija, reġa' mar mal-klabb tiegħu Birkirkara u rebaħ diversi unuri anki fosthom l-aqwa plejer ta' Malta. Ġifieri Jiena se nsemmi eżempju ta' plejer illi għalkemm ħammur naqra fi żmien ta' għamel ħafna żmien ilha fl-ewwel diviżjoni imma kien jiġu majjed mod regolari mat-tim nazzjonali Malti. Raymond Vella l-Mundu li lab diversi snin ma' Marsa f'dak iż-żmien kien l-ewwel diviżjoni l-antika, imma baqa' jiġu majjed mat-tim nazzjonali Malti. Imma ton fi żmien il-mundu kemm kien hemm barranin jilagħbu ton fi żmien il-mundu? Le, ma puntu qed ngħidu fi żmien fejn ma kienx hemm barranin, Eżatt, dik hija l-punt. ma jew barranin kienu ftit, imma xorta issib dak il-plejer Malti li kien baqa' mat-tim ta' pajjiżu ma kienux fl-ola diviżjoni, ma xorta baqa' jispikka. Jena nista' ngħid per każu jien dipartiment ta' goalkeepers, dejjem iridu goalkeepers Maltin. Kemm jagħtu ċans goalkeepers Maltin, per każu Mattias De Bono kont nikkowċjah jiena llum il-ġurnata nieħu pjaċir nara it-tielet staġun infila fil-Premier jilgħab. Ġifieri kemm hemm nies li jemnu. Jiena naħseb iktar jiġi ċertu affarijiet mill-kumitat il-problema jiena għax dan billi tajt inti għandek barrani ma jfissirx għandek laqwa barrani għax meta jiġu u kważi kull sena ibidlu 3 kwarti tat-tim. Mela allura mhux bej il-coach waħlu fil-coach u mbagħad waħlu fil-players. Il-problema naħseb hemm ikun hemm min ħafna mill-kumitat kif jieħdu d-deċiżjonijiet u għax dan inti jista' jkollok barrani ta' livell, jekk kollok Malti ta' livell. Mux tajt bil-forsa x-titra bi-3 Maltin, eżempju, jekk għandek Malti tajjeb tista' tilabu. Pekażu ħamrun għandhom l-lum, għandhom players li kienu għadhom żar bħal Sven Xerri u Nikolaj Mikallef sa' staġun ta' qabel kienu regolari daw jilabu, illum ġabu oħrajn barrani u jisom tifawhom hemmhekk jisawhom għal-bżonn. Nejġu selfa wkoll. Nejġu selfa wieħed il-Santa Luċija Sven u li juħor li Nikolaj Batman Naxxari, ġifieri. U labu tajjeb. U labu tajjeb ġifieri. Kellhom opportunity jilabu u għollew il-livell ukoll, ġifieri. Ovvjament kull klabb għandu l-interess tiegħu u Jekk tippermettu li ħan interrompikom ftit għax għandna messaġġ minant Riki Sultana li xtajdina prosetta l-programm u xtaq isellem il-kulħadd mill-Italja. U nixtieq nuħdi l-okkażjoni wkoll biex nawgura lil Riki Sultana għaliex huwa wieħed mill-ftit mekkaniċi illi qed involut ma' tim tal-Formula wieħed partikolari, mhux mit-timijiet tan-naħa ta' fuq, u li bħalissa qed iġibu naqra riżultati tajbin għal daqstant Riki, insellimlek grazzi tal-li qed issegwina, nawguralek ukoll riżultati tajbin mat-tim tiegħek u min jaf forsi f'xi programm futur nistidnuk biex forsi ngħidu kemm tajbiek u jew min jaf forsi jirnexxilek ukoll b'xi mod iġġibilna xi driver ukoll. Mela nkomplu fid-diskussjoni. Għax interrompejtek Silvan. kif qed ngħidlek jiġifieri kull klabb ikollu l-istruttura tiegħu u l-budget tiegħu u ovvjament bil-budget li jkollok trid taħdem. Rigward barranin fiċ-Challenge League u hemm barranin tajbin ħafna li jekk tara wkoll anki barranin preċedenti ħafna minnhom illum il-ġurnata hemm klabbs tal-Premier qed jieħdu wkoll barranin miċ-Challenge League fosthom Bach li kien mażżur is-sena l-oħra saqiet l-striker ta' Sliema, il-beħ li kien magħna saqiet Maħal Tarxien. Ġifieri il-klabbs ta' Challenge League qed jagħmlu akkwisti tajbin u bekk qed jolli l-livell tal-First Division ta' Challenge League ukollu illi l-klabbs huma organizzati u strutturati tajjeb. Mela, Joseph, għandek xi domandi
għal Iva. Silvan u għal Bruce. Naqqa, fimni, jena nħobb saqsi naqqa domandi antepat, kif ħajja forsi għal naqqa antepatu. Mela, ħanibda minn Silva, l-ewwel net naħseb rajna qabża pożittiva mill-fgura ta' sena l-oħra law għal-fgura ta' din is-sena. Silvan, jekk ovvjament inti qed li t-target tagħkom li tiġu mal-ewwel tmienja, sewwa dak li huwa l-ewwel objettiv. Sewwa? Iva. Issa, jekk ovvjament titilgħu Premier, intom stabli biżżejjed biex iżommu ruħkom fil-Premier jew ġast ħatitilgħu mbagħad jaralla. Ġri. Ifhem, skont xi tfisser bi stabilta. Ġifier l-ewwel nett aħna nemmen illi aħna bħala klabb ma niddependux minn president li jagħmel kollox hu. Għandna l-president tagħna bravissimu, dejjem joħloq inizjattivi tajbin, però il-klabb tagħna huwa bbażat fuq nukleu kbir ta' nies u fuq ħidma kontinwa matul l-istaġun mill-membri kollha tal-kumitat. Issa, jekk aħna ovvjament kapaċi nżommux Premier League le, hija risposta li ovvjament mhix faċli twieġibha, però ovvjament aħna nagħmlu l-mutana kollu biex jekk ikun nitilgħu Premier biex nżommu. Jieri nemmen illi Ma naħseb qed ikun hemm pjan tgħid tisma' għandi biżżejjed biex nilgħab. Il-pjan- Jena nemmen il-fgura mhux il-fwċ Silvan, għandhom setup u kumitat tajjeb Mhux hekk jidhru. il-mod il-mod. U anke l-bidgu ta' Volnieri. Il-pjan huwa li l-qoddim jekk aħna jkollna dak hu l-pjan li aħna jkollna setup li nippruvaw nitilgħu Premier biex imbagħad nibqgħu hemm. Jiġifieri huwa long term project fil-fatt il-coach tagħna ilu magħna 8 snin. Allura hemm kontinwità, il-kumitat li hemm ilhom diversi snin fosthom hemm Stefan Vella segretarju li ilu fuq minn 25 sena. Hemm ex-membri ta' kumitat li xorta dom involuti bħal President ex-President Lorenz Buġeja li baqa' involut xorta u jagħti daqqatit. Ġifieri hemm setup illi iva jekk aħna nitilgħu Premier nippruvaw illi nżommu. Nawguralkom u jalla tilħu dak l-aspett. Bruce, ħankun onest, minn Birgu stennejtna iktar aħjar dis-sena wara dak, però ħammur mill-ewwel għall-punt. S'issa jidher li rbaħtu partita waħda, sewwa, forsi kien hemm partiti li r-riżultat kien giddib. Ma taħsibx li taħseb jista' jkun li forsi qegħdin tieħdu naqa' fit-tul u taħsbu aħjar dwar il-pożizzjoni ta' Jason Kamenzuli għax jekk għax issa l-ewwel jmiskom mal-imtarfa ġifieri jekk alla ħares qatt tisolqu f'dik u mbagħad naħseb Jena jidin naħdem ma' coach għal diversi snin. Jena nemmen fih. Nimmaġina li l-kumitat jemmen fih. All right. U għalih jgħad l-ewwel sena wkoll fi-Challenge League għalih. U jena ġieli kont ma' klab żoħra fil-Challenge League. Ġifieri hija mhux tgħid bħala avventura ma pożizzjoni tiegħu kieku aħna konna medjokri iktar forsi tkun iva l-pożizzjoni tiegħu jista' jkun qiegħda mhux sewwa ma l-logħob hemm qegħdin ġifieri aħna qegħdin nilagħbu u labna mat-timijiet bħal Swieqi, labna ma' Żurrieq, labna mal-Imġarda u kollha timijiet qegħdin ta' fuq. U tajnihom logħba labna mal-Pjeta, ġifieri kollha ħadu l-logħob magħna, ġifieri aħna bħala tim. Qegħdin hemmhekk mhux qegħdin ġifieri kulħadd jgħaddi jagħtina. Le, jiena minn kif qed nara kliftu b'riżultati minimi jiġifieri, però ovvjament. Jekk tara l-logħob per każu jkun 50-50, 55-45, ġifieri ġgudant konna aħna aħjar tifhem. Ġifieri hemm qegħdin, ġifieri jiena naħseb il-pożizzjoni tal-coach mhijiex problema għax u qed jagħmel xogħlu, it-tim qed jagħmel milli jista' issa kemm jirnexxilna nagħmlu tragward tajjeb ma sibx nitkellem għalih hekk. Mistoqsija għatnej li intom, qegħdin noqorbu ovvjament lejn Jannar jiftaħ it-trasferimenti. Għandkom xi pjanijiet biex jistaħħu ċertu dipartimenti jew forsi speċjalment wara jinsabu komdi. Ovvjament, naħseb. L-ewwel nett tittara xi jkun hemm players available li bda minn hemm. Illi mhux imbilli ġġib, imma kif ħassaħħaħ l-iskwadra, kif ħataffettwa
fuq l-iskwadra preżenti li hemm u kif tista' timmiljora. Jiġifieri għalissa du kmieni għal Jannar fadal 5 logħbiet oħra, u mbagħad wara li ovvjament naraw minn wara daw il-5 logħbiet li ġejjin u mbagħad inkunu nistgħu jekk ikun hemm l-opportunità li nsaħħu l-iskwadra nimmaġina li l-kumitat isaħħaha. Naħseb Imma tittara dwar is-sitwazzjoni ta' klassifika li se tkunu fiha. Aktar mill-klassifika tittara l-players, jekk għandekx players imweġġajn, jekk għandekx players li forsi mhumiex għandhom daqshekk spazju jixtiequ li jfittxu opportunitajiet oħra, ġifieri hemm ħafna fatturi fimt. Normali. Ġifieri affarijiet normali fil-futbol li ovvjament skont id-daqqa tisfenu. Eżattament. Għaw players li jistgħu jinżu diviżjoni, jew jgħidlek isma' nħu ċans ma' diviżjoni ta' fuq u ġifieri inti tara x'inhu huwa l-aħjar, tara x'inhu l-aħjar player, qed tifhem u tagħmel tirranġa. Jiena ma nemminx li l-iskwadra taqbad titbidilha kif ġib kolaħa għax inkella tiġi tiklef ċertu ammont ta' mhux fiduċja ta' rispett ta' xulxin, tagħmel team building inti affarijiet hekk. Ġifieri ftit iż-żmien per każu bħal Fgura nagħmel ragħhom għax għandhom players ilhom hemmhekk ta' żmien jafu xulxin huma lejali lejn il-klabb u affarijiet hekk, ġifieri inti jekk tippruva tibni skwadra tista' ġib l-aqwa players tiftakar jekk inqogħdu nsemmu hekk timijiet fis-Serje A u fl-Ingilterra kellhom l-aqwa players u waqgħu fis-Serje B. Ġifieri bl-aqwa players. Il-Joseph fuq hekk. Ma mhux vera, mhux illum il-ġurnata ma ċertu jekk tgħod tisemmi rigward budgets ta' klabb oħra anke ġifieri tara fil-Premier jew inkella fis-Serje A għax forsi nsegwu iktar dawk. Mhux il-budget kollox, jiena nemmen laqda li jġib il-grupp sħiħ. Ġifieri jekk hemm laqda tista' timxi ħafna iktar quddiem. Mela, għandna domanda minn Antrena Tovella, ma nafx hekk Silvan jafx iweġibadi. Fis-snin 70 il-Fgura kellhom wieħed mill-aqwa goalers li kellna Malta. John Bonello? Mela, jekk Renato għadu available jista' jwiġibna fuq għadu. Bonello li kellu karriera kbira internazzjonali wkoll man-nazzjonal. Eżatt. U anke fil-Ġermanja. Kien hemm anki diversi players oħra li kienu mal-Fgura fosthom Michael Spiteri u jew inkellu Oscar Magri il-fulu Ex Valletta. Kien hemm ġodar ukoll li lab mal-Fgura u kien hemm players oħrajn anki kien hemm sena minnhom ġi Josi Xwiereb tal-Ħibs. Konna narabu Paċa Grasso, ġifieri kollu niftakarhom daw jien. Sawa wis. Mela, qabel ma nagħlqu din il-parti tal-programm, forsi għandkom xi messaġġ li tixtiequ twasslu lill-partitari tagħkom li lejla qed isegwu dan il-programm. Bruce, tibda inti u mbagħad Silvan. Aħna partitarji m'hemmx kbar, ma law ħaġa ningrazzjahom. Partitarju ta' xnajt, partitarju vera inti tħobb il-klabb, dejjem tissapporta l-klabb sija fit-tep u fil-ħażin. Ħafna minnu tiġib il-bandi. Il-banda mhux kollox, is-sapport huwa kollox kif għandu jkunu, ġifieri jiena nemmen fik u inti nemmen fija. Ħalli l-logħba nieqfa intija. Narakom. Mela, grazzi Bruce, Silvan. Aħna mill-lat ta' sab-partitarji għandna il-grupp ta' supporters club qed jagħmel xogħol tajjeb ħafna immexxi minn Frank. Ġifieri għal-raħal bħalma huwa l-Fgura huwa ta' onur li għandna daw is-supporters għax bdew mix-xejn u anke qed iżejnu il-ground b'mod spettakolari, għandhom ger kbir bit-tambur, bil-bnadar, ġifieri organizzazzjoni tajba anke qed ikollhom flok ta' players tal-logħba u jagħmluh lotterija, ġifieri qed jaħdmu ħafna u minn qalbi nirringrazzjahom. Jiena Antonella nixtieq nagħlaq dal-programm insertajna l-ewwel nett nirringrazzja sħabna lu Silvan u Bruce u nawguralhom staġun mill-aqwa, it-tnejn li huma kemm il-Fgura u kemm il-Birgu, u ovvjament nixtieq insellem il-memorja ta' ġiex tieħbib tiegħi l-ewwel nett ta' Alejandro Brinkat li kien jilgħab mal-Birgu li ħallina f'Jannar li għadda. Naħseb Bruce jafu sew nsellem il-memorja tiegħu. Nixtieq inkellem kemm ilek fil-Kumitat Silvan? Jien ili 5 snin kont plejer magħhom qabel però fil-passat. Eżatt, nixtieq ukoll insellem il-memorja tas Sur William Hayes li wkoll huwa ex membru
Tal-Kumitat tal-Kura. għalli nagħmel riċentament. Eżatt, li ħallina xi tliet ġimgħat ilu, nsellem il-memorja tiegħu minnhom. U Renato Vella jikkonferma li kien John Bonello u li missier Renato ovvjament kien bijaw lil-ħibs. Mela, grazzi il-Bruce u grazzi lil-Silvan tal-li l-lejla ġobhom jidrumana, grazzi wkoll lil-Joseph. Jiena nħallikom għal dawn l-4 minuti li jmiss ħadd isimgħu il-messaġġi sirja illi qed jibatulna il-sponsors tagħna, importanti li tużaw is-servizzi tagħhom għax indirettament tkun qed tgħinu lilna inkomplu intellaw programmi ta' level kif nidħlu lura per il-ġdida niddiskutu Manchester City Liverpool minnaħa tat-tim tagħna ovvjament se jkun hemm Karl Parnis. Ibqgħu magħna għaliex dawqt se nkunu magħkom. L-aqwa esperjenza lokali fuq eabet.com. Inaqat magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u aġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. eabet.com. L-għażla tal-Maltin fejn tista' tilab u tirbaħ. Ingħaqad, iddepożita biċ-ċans li tirbaħ. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Merħba lura t-tieni parti tal-programm botta u risposta fejn issa kif qegħdin taraw għandna panel kompletament differenti imma qabel ma nintroduċu l-mistednin
nintroduċu il-Karl Parnis. Karl, nsellimlek l-ewwel net. Tittixel il-mikrofonu, Karl. Ifimni, l-għamju ċajt juli inti. Dal-moħra xjelu Bas inti. kalli namilek minħabba reklami, pero. U l naqbat miegħek jgħat. Ifimni, t-nejjalt fil-penthouse edinu. Eżatt. Illum, edin nitkellmu fuq il-Premier League Ingliż, il-logħba tal-bieraħ bejn Manchester City u Liverpool. Mana għanna l-Kenneth Caruana mill-Manchester City Supporters Club u l-Stefan Barbara mill-Liverpool Supporters Club. Ovvjament, kull nixtieq ikellimna fuq din il-logħba jista' jagħmel dan fis-sezzjoni tal-kummenti il għandna miftuħa għalikom bħalissa f'dan il-live stream. Mela, Manchester City 3 Liverpool xejn. Karl, neħdu l-ewwel introduzzjoni qasira minn naħa tiegħek qabel ma mbagħad nibdew indaħlu naqra lil ħbib tagħna fid-diskussjoni jekk jogħġbok. Le, jina ħankun straight and plain, bla tidwir tal-ews, ma jħu għal-isħat. Il-vera problema tal-Liverpool hija l-coach. U nispera ma jiġix xi ħadd jgħid li għax rebaħ lig. Għax dak il-lig għalija rebħu il-kbir Klopp u jiddispjaċini slot huwa flop. Dan il-kumment tiegħi u ħaħallihom il-bieraħ is-City kielhom reġgħu, kienu ma jkluhom hekk żmien lill-Liverpool. Mela ħanaq biss mal-ewwel sewwa għax naħseb. Intu naħseb Ngħidu li fil-fatt it-tema li għamilna Arne slot coach taħt pressjoni, ħan nitkellmu fuq Asjad tard, però Stefan, fidejk. L-ewwel ħaġa kjarifika żgħira minix jiena membru fis-Supporters Club ta' Malta minix fil-Kumitat. Le, parti tal-Liverpool. Partitarju ta' Liverpool iva. Ifimni, li tajt li slot huwa flop, fimni da ma nistgħux ninsew li matul il-ġimgħa l-għaddiet sewwa tlieta l-għaddew naħseb rajt waħda mill-aqolobit laqgħet rajt il-Liverpool jilagħbu kemm ili nsegwihom kontra Real. Naħseb kienet one of the best games I've ever saw. Ġifieri ma tistax tgħid li slot huwa flop, issa tista' tgħid li Klopp rebaħ il-lig. Jiena nħobb il-Klopp naħseb dan il-isbaħ esperjenzi f'ħajti, ġo Anfield naħseb u Madrid, ġifieri mhux qed ngħid xi ħaġa eżempju kontra Klopp etol. Naħseb Klopp huwa l-persuna li bena Liverpool ġdid. Alla ħares ma kienx hemm Klopp millum il-ġurnata naħseb ngħidha. Però ma nistax ngħid laqas li neħu l-mertu tal-lik li rebaħ slot is-sena l-oħra ta' dan. Kemm kien hawn coaches li kienu lesti li jitlu fil-pressjoni li tidħol fiż-żarbun ta' Jurgen Klopp, l-ewwel ħaġa. Għax da biex jitlaq Klopp kif telaq, kif waqaf. U ssib coach li jkun lesti jmur hemmhekk u jibqa' d-dejbli kien għamelu u għaraf li għax da normalment ikollok coach li jkun irid imur nagħmlu mod Amorim. Dan mar u rrid jimplementa l-affarijiet tiegħu. Issa tgħid li l-United trid jagħmel hekk, well and good, grant imma l-coaches. Normalment imorru rridu jimplementaw tagħhom da x'għamel dan stenna ħadem baqa' jaħdem f'dik is-sistema u nemmen li prova ġab players li prova jagħmel difference jużahom għas-sistema tiegħu u naħseb li hemmhekk eħe. Sissa għadna Novembru ġifieri fadal murewx li rrid juri fihom imma ma nistgħux ngħidu li kostot flop. Naħseb hawn ħafna min jixtieq li jkollu coaches li huma ta' dak it-talent, mill-ewwel wieħed inkonni coach ġifieri qatt ma jien ħanajt coach li rebaħ il-lig li ngħidlu flop issa huwa l-livell ta' Guardiola diffiċli naħseb laqas kien hawn coaches jew hawn coaches il-livell ta' Guardiola. Ma ninsewx ukoll li l-bieraħ kienet l-elf logħba ta' Guardiola. Ġifieri naħseb li l-players mhux iriduha ta' dik il-logħba l-bieraħ tas-City jiena naħseb jien naħseb kienet lesta fis-sens l-elf logħba home u mhux lesta imma menti li l-players tas-City iriduha jiena nemmen li rridu iktar Antonello, naħseb ridu iktar mill-players tal-Liverpool. Plus stennejt iva
Iva, ovvjament, il-bieraħ Liverpool qasab Duart, qasab Duart. Però kien hemm episodju wkoll li naħseb menux fiha l-logħba. Imma mhux ħanajt li slottu flop u klopp huwa xi ħaġa kbira fl-istorja tal-Liverpool kif Guardiola huwa tas-City imma kif Ferguson kien tal-United daw l-affarijiet imma tistax tgħid li slottu huwa flop wara l-erbaħ lig laqas. Kull rispett. Ġifiri għalik coach jagħmlu xerbaħ lik. Le, ma tara. Immaġina, sorry, ta' ma għandi dritt. Bir-rispett kollu, da' esu għandek missirek miljonarju u inti ħarġ bl-isbaħ bowd mill-port. Issa da, Ġifieri. xieġi, da sab sodda l-esta. U ħadd ma jista' jennegaħ. U kien kapaċi għamel season imexxija. U issa taw l-aħjar players li qatt ma xtaw daqshekk il-Liverpool għax di l-ironija. Eżatt, naħseb diet ninsew għamma li l-Liverpool bidlu 6 players li u naħseb xarej mhux ħajamel hekk u jaqgħu. Kien hemm żbalji naqbel ma kollox le. Ġifieri far from it-ta. Imma Okay. Sì, Hmm. bid-daħka kbira llum, daħka kbira. Em, Ifimni li tagħmel elf logħba ma tikkoċja hija xi ħaġa fenomenali, ġifieri naħturi li inti b'mod konsistenti. U Dika fej żgur. coach jada, ma coachax fit-third division ta' Malta, fej kien. Ma naħsibx li coach ta' dak il-level għandu jmur joqgħod jikkoċja fit-third division u hekk, ġifieri Le, ġifiri biex tara l-level kompetittiv fi għamil mel eżatt, ġifieri naħseb jiena li ikollok saħħa kbira kemm fiżika kemm mentali għax ħanejdlek ġifieri mhux ta' bxejn forsi l-ħajja personali tiegħu jgħaddu milli jgħaddu għalkemm jgħaddu ħafna nies oħrajn minn dawn l-affarijiet. Imma żgur hija ta' strain kbira li hu l-plejers jgħidu li da moħħu l-ħin kollu għaddej fuq il-logħob u jpoġġi l-plejers lemmu kif u jdawwar u jagħmel. Rigward il-logħob. Naħseb mhux il-bieraħ. Verità, Sibandu ma na. Ġeremi doku logħba hekk u ġieli, però l-bieraħ nistgħu ngħidu li kellu logħba li bażikament beda jaqbeż Peru anki ġieli 2 u 3, rebaħ penalti li fl-opinjoni tiegħi kien jiġifieri għalija l-gol ħad Jien naħseb. bil-kup tiegħek ħadlu saħ. Sħabi li ma tara l-logħba magħhom ma qablux miegħi. Però jiena naħseb ifhimni la ċekkjah. Ma nistax nifhem kif ma tgħidu mhux penalti, imma diħħalli. Għamel il-gol sabiħ ukoll it-tielet gol li wasal f'ħin importanti għaliex għalkemm konna tnejn xejn minn fuq l-ewwel kwart tat-tieni ħaf il-Liverpool ħin kollu ġejjin. Mbagħad badnihom u doku tista' tgħidha l-logħba ġifieri. Il-bieraħ kellu logħba kbira Jeremy Doku mhux hu biss it-tim kollu kemm fuq wara kemm O'Reilly li ma ħallix daqshekk il-salaħ jgħaddi, Nico Gonzalez li b'xi mod fortunat anki skurja wkoll għax kien hemm dak l-element ukoll. Nunes li da fl-aħħar mill-aħħar jilgħab right back u l-bieraħ kellu waħda mill-logħbi Italija vera tajbin, jiġifieri. Bernardo Silva li dal-aħħar kien xejn konsistenti wkoll li fil-verità it-tim kollu kien tajjeb iddefendejna tajjeb. Għamilna perjodu tajjeb illi konna fuq il-Liverpool, ġifieri anki speċjalment sakemm skorajna l-ewwel gowl. Il-gowler li anki għamel sejf tajjeb, ġifieri għalkemm ma kellux ħafna x'jagħmel imma għamel sejf tajjeb ukoll. Kienet logħba li ħad kellu fuq l-logħba tal-bieraħ naħseb illi mar kollox tajjeb ejja ngħidu hekk. Labna tajjeb u mar kollox tajjeb, però
ġimgħa ilu għadna kif tlifna ma' Aston Villa Way. Jiġifieri xerid ngħid hawnhekk kelli is-City din is-sena nieħed kemm fuq il-logħba tal-biraħ alright. Però xorta għandna nara ċertu konsistenzi li ħabbatu mal-Arsenal ejja ngħidu hekk. Mani, l-Arsenal għandu l-Arsenal l-Arsenal komplu jimprovjaw, komplu jixtru l-players, għandhom l-injuries u baqgħu għaddejjin. Jiġifieri qed jagħtu prova illi qegħdin ħajġildu ta' vera għalik, jiġifieri Dil-ġimgħa fallew ukoll. Dil-ġimgħa fallew ukoll Arsenal, ġifieri. Jien nemmen li hemm lik kif naħseb ħadd ma stenna li Sunderland ikunu fedin, ġifieri. I mean, ara, jiena x'naħseb mill-Liverpool, ħa nitkellem fuq il-Liverpool, x'naħseb jiena fuq is-season l-ewwel ħaġa. Stajna konna ħafna ħjar, però nemmen li fil-futbol dejjem jibbilanċja lilu nnifsu. Għamilna l-ewwel logħbiet nirpu fl-aħħar, il-logħbiet bit qanżieħa. Ġiet logħba bum, fallejna fl-aħħar aħna. Ġiet logħba oħra rġajna fallejna fl-aħħar. Il-futbol jibbilanċja ruħu dejjem. Dejjem. Kemm insegwi l-futbol qatt ma rajt tim tiġi dejjem tajba, xi darba jew oħra forsi tiġi dejjem aħjar mill-oħra. Ġifieri Liverpool dis-sena ma naħsibx li jien personali fil-bidu ta' season kien it-target il-lik ovvjament illum issa ma naħsibx li huwa. Naħseb li ħajatu aktar importanza tazza. Kif uriet ċara matul il-ġimgħa naħseb għax jiena li dik il-performance nerġa' nsemmija ftit rajt il-Liverpool jilagħbu hekk kif lagħbu ma' Real Madrid u l-grinta joraw il-players li forsi f'ċertu logħba li kienu xi wara. Issa għal xiex ma nafx mhux qiegħed magħhom fid-dressing room bħalkom insegwu fuq television, ġifieri ma nistax ngħid imma tidher ċara li il-main objective illum il-ġurnata hija tazza. Issa ħad tkun diffiċli immens sakemm jaqbdu l-players, però ovvjament it-tiżi għax logħba. Ġiex logħbiet u lesta mhux għandek tal-kampjonat. Jiġifieri kif għadd naħseb anke daw il-players kien semmu s-City għax l-ewwel kar fil-bidu qal għax slot u transfers granted nefaq ħafna flus, imma s-City kemm nefqu flus is-sena l-oħra ma qabdu xart. Daw affarijiet jiġifieri daw biex tiġi tilgħab fil-Liga Ingliż b'kull rispett lejn kull lig ieħor fid-dinja. Qed naraw players li jiġu minn ġol Bundesliga u laqqas jaqdu ġol Ingilterra sakemm jagħmlu season biex tagħhom. Plejer wieħed minn tagħna nsemmi Ryan Gravenberch. Dax ismu Klopp l-ewwel season qasqaba tard. Laqas qaba tard bil kemm kien jilagħbu. Ġi season l-oħra u bella kull minn. U dis-sena naħseb qed mill-aqgħu players li hemm wara żobot. Jiġifieri ejjew nagħtu ċans, ejjew nagħtu ċans bil-mod. Issa ovvjament il-Klopp taħt pressjoni, Slot taħt pressjoni, mhux ovvjament taħt pressjoni da mhux qed jilgħab Abu Baqra, mhux qed jikkowċja Abu Baqra. Ġifieri dak jikkowċja lil Liverpool li supporters tagħhom huma appassjonati immens li jridu rebħa kull darba. Daqskemm ma kienx kont hemm is-sena l-oħra bħal din logħba sena ilu Liverpool City. Rubaħna l-Liverpool, anzi kemm kienet, nisej kemm kienet. Kemm konna ġejna. Daqskemm ma kienx taħt pressjoni Guardiola dakinhar. Kien, ma stawx ngħidu ma kienx. Niftakar grounds kien jgħidu getting sacked in the morning, niftakar ċara. Ovvjament is-City mhux boloħ, għandhom l-aqwa coach fid-dinja naħseb li jista' jkollok. U ovvjament supportew sajn, ġaburu sajn f'jannar li naħseb kienu kien hemm minnhom kienu naqa' panic buys, nefqu l-flus mhux problema, ġid is-sena u jiena nemmen li s-City ħajkunu hekk. Kif għadt inti Antonello nemmen li ħajjitfgħu pressjoni fuq l-Arsenal, l-Arsenal għandhom skwadra kif qal kienet naħseb dis-sena dik tkun il-flop jekk Arteta terġa' ma jirbaħx, x'naħseb dik il-flop vera. Imma naħseb Guardiola mhux ħajċedija, speċjalment jekk wieħed mill-aħħar seasons tiegħu dan. Ifimni, is-City dejjem jibqgħu is-City. Ikollhom dik l-isħaba imma finalment jerġgħu jirritornaw. U għalfejn jerġgħu jirritornaw għax għandhom coach bravu. Il-Roma s-sajsen insomma biċċarim, skużan ħabes fuq s-serja. Għalfejn qegħdin hemm ir-Roma. Għalfejn qegħdin hemm. Għax għandek moħħ.
għandek mastermind. Għalija il-coach, tgħidli għaw min jgħidlek il-coach, mhux jinżel jilab, wara granted. Imma l-coach, il-ċelik, selik tar-Roma għansemmi, taf kemm jaqlaw l-ignorant, il-biraħ taf x'azzjoni jagħmel. Warajt ma l-Udinese skolja, imma ħoj, hemm qegħdin. Issa bir-rispett kollu lej slot. Jien ir-Roma mhux xi Abbas miegħu inti Karle. Le, mhux imqabbad miegħu jien ngħid il-verità. Jien ngħid il-verità. Jiena le, jien ismani ħares. Jiena ċerta bija kijat. Le, ma per-esempio jiena il-United mhix xi supporter tagħhom, imma kif issemmi l-Ferguson, bil-fors baxxi rasek. Tista' l-Ferguson ma taħmlux. Meta li huwa l-istor kemm ilu li telaqu il-United xej, baħ, zero. Tista' per-eżempju, all right, issemmi l-Juve mingħajr ma semmi Allegri, tista' semmi l-Milan mingħajr ma semmi l-Sakki u l-Capello. Those were the men. Issa l-kwistjoni għadi li rrid ngħid, per-eżempju, dan, bir-rispett kollu, da ġej mill-kampjonat Olandiż. Ta' min ifakkar li Roma darbtejn fila għala il-Feyenoord fit-tazzi Ewropej. 3, sorry, mhux darbi, 3. Jiġifieri, jiena, ifhimni, jiena il-Liverpool insegwihom tista' tgħid daqs ir-Roma x'jien għandi t-tifel tiegħi fissat fil-Liverpool. Biss, naqqas jilħu joħorġu l-kids għax jixtrulu l-home l-away, it-terdu ċiri anke tal-gowler. Ra, plus li jmur jaralek ġiex lobit fis-sena. Iġi għata dur tifel. Iġifri bla marrit insegwihom il-Liverpool. Imma nemmen daw ifimni bir-rispett kollu kellhom one of the top coaches u nemmen li l-għasna fuq il-coach ta' Liverpool u naf li hemm ħafna minnu bħali jaħseb jemmen li l-għasna għal-coach ta' Liverpool saret kienet ferm u ferm aħjar. Met inti tara x'kellek għax di inti tittara x'kellek. X'kellek kif minn dak il-ħin, ma wkoll. Bħal min? Imma di bħal United, il-United per eżempju, għalija l-aħħar coach li kellhom żura kemm li meta ġimma Roma u mbagħad trid titlaq illum qabel għada kien Mourinho. Imma Mourinho ra xi ħaġa fil-United mhux tinkwadra, kellu raġun. Ġifieri, jien nemmen ħafna li dal-coach speċjalment ta' klabs kbar enormi bħal huma Real, il-Liverpool, il-Barcellona, l-istess City. Ma nista' saqsik xi ħaġa. Saqsi li Għalfej taħseb li slot kien flop, jew huwa flop għalfej. Ċej minix arroganti jew ta' ġifieri jalla l-logħba Liverpool. Le, isma' ħalek ħaġa. U jien ngħidlek li tara tlieta l-logħba kienet kombinazzjoni. Li tafta u li tluħajtu. Ħanejlek il-għala. Inti Ma kellek. naħsibx li huwa taħt riskju għalkemm hu taħt pressjoni, Karl. Le, fimni dak jaraw huma. Jiena qed nagħti sempliċement opinjoni tiegħi kif nara u nemmen li le. Jien mhux jgħetaw biex nidefendi l-klopp ta' laqas xejn ġifieri jien just qed ngħid li sorry slot taqbel. Jien jagħtaw just qed ngħid li dan, ifimni, dan u is-season li wara l-klopp rebaħ il-lig ukoll għadejja tal-perjodu. Naqblu jew le? Iva, ma għalfej anka ċerti players bir-rispett kollu mhux jilagħbhom f'posthom. Ħamin. Jew jara pereżempju players li għaddejjin. Ajza, per eżempju. Ajza kien weċċa. Dak il-flus kollha. Le, ara, jiena ħassaqsu li x'naħseb fuq dak is-signing kif qed ta' ma' kulħadd dak kien signing tal-obusija tar-ras tal-management. Kien hemm dak u riduh. Jiena nemmen li Liverpool ridna player fuq Diaz, ma ridniex striker ieħor. U tħalli player bħal Diaz jitlaq f'ġieħ il-bambin Ġesu. Imma issa mhux għax tħalli player, imma ovvjament ma nsibx li kienet deċiżjoni ta' slot li neħħi Diaz, jien naħseb ħadd ma jkun irid ineħħi Diaz. Sewwa, ovvjament Diaz kien wasal għal wieħed laqgħu għall-aħħar laqwa kuntratt tiegħu u dik hija Liverpool, dawk huma Liverpool hux naħseb ħadd ma kien jaf li ġo tal-Anfield ħajħallina
Kien hemm ħafna affarijiet li setgħu ġew aħjar ukoll da sajf. Issa, Isaac, il-problema ta' Isaac ma minx pre-season u ftit injury prone taqbel ma dak l-ammont. Jiena personali nerġa' ngħid, nippreferi nġib winger, ovvjament jiena mhux jagħtem, ma nafx qed jaħsbu moħħhom, ma nafx hemm, imma eżempju Frimpong, ġiex injury sa nibdew is-season. Dan kellu jilgħab flok Trent, kellu jkun ta' flok Trent. Wirtz fiċ-Champions League qed ikun tajjeb, fil-Liga għadu ma qabax, għadu ma daħalx għal dik l-intensità. Kenna bżonn plejer fuq wara, kien hemm Guehi u naħseb li ħajjiġi ma' Liverpool Guehi jien fil-opinjoni tiegħi. Però kontu arroganti. Għaliex il-Gwieħi ħallejtu għall-aħħar sigħat biex iġġibuh? Naħseb Biex naqsu l-prezz ukoll, ġifieri essaċ. Le, jiena mhux qed ngħid. Il-klabb tal-Liverpool kellhom bżonn difensur u kontu arroganti għalija għax biskom mortu għalli ħabel. Ma naqbilx miegħek kienet, għax l-istorja kienet kif rajt jiena minn dawn l-affarijiet. Kien hemm huma rridu jsibu replacement u kienu ilhom li jafżawhom u l-Pelis baqgħu jkaxkru saqajhom. Għax ovvjament il-coach tal-Pelis ma rridx ineħħi l-Guehi bħala captain tiegħu. U baqgħu ovvjament fl-aħħar provaw l-aħħar push kien hemm anke Gomez u ma nafx kif kienet it-taħwida Gomez mal-Milan u plejer minn xi ħadd ħajmur mal-Pelis u dal li Gomez spiċċa baqa' mal-Liverpool. Ġifieri għalhekk. Ġifieri kien hemm ħafna fatturi, hemm ħafna fatturi u naħseb li personali naħseb li t-tim tal-Liverpool għadna fadlinna biex kif is-City is-sena l-oħra kienet transition season, nagħmel li dis-sena ħajkunu. U issa kif jiġi fit-tmiem l-kuntratt ta' Salah u Van Dijk. Nemmen li din is-sena bdew is-signings il-ġodda qed jibdew jippruvaw jibdlu s-sistema ta' Liverpool jilgħab. Biex ovvjament jibdew jilqgħu għal dak li ġejjer ta' biex titlef players kif qed Salah u Van Dijk li huma monumentali u Robertson u l-Gowler. Ġifieri Gowler ma nsejtax traħ is-sena l-oħra. Ġiet is-sena jiena orrejt. Ma ġewx daqshekk clean sheets imma naħseb mhuwiex Gowler ħażin at all. He's a very good goalkeeper. Ġifieri ovvjament il-Liverpool mhumiex ħajaqbdu kemm jista' jkun ħajjippruvaw iġibu l-inqas prezz possibbli. Ġifieri kif qed tajt inti da se tagħmlu tagħhom 60 miljun kien tħuqulhom ma żgur mhux ma jkunu se jħallsu dak il-flus flejjes. Ma transition period il-klabb jiġi. Issa ta' transition period ikun ta' sena jew ta' 14 sena kif ġara l-klabb żoħra, 12 sena, 10 snin. Issa naraw, ma hopefully ma jdumx daqshekk, imma ovvjament ma jistax niġġudika lil-klopp aw lil-slot klopp fit-13 ta' Novembru. Naħseb li rid nagħti ċans. Konna ħanaqbduha u naħseb li jissu l-moment li niddiskutuha din. Chris Cavana l-uffiċjali. Naħseb kellu żewġ deċiżjonijiet fl-ewwel taqsima li ħanisma' tiegħek l-ewwel kienet, ħalli anke nisimgħu naqra leħnek, u mbagħad indur fuq il-kumplament. Il-penalty moti fuq fawl ta' Mamardashvili fuq Doku u l-gowl li ħassar il-Van Dijk. Ħanibdew bilt ma' deċiżjonijiet? Min naqbel ma' deċiżjonijiet, però aktar milli referi u ġie msejjaħ mill-VAR fiż-żewġ deċiżjonijiet. Ġifieri il-VAR Oliver sejjaħlu biex jiċċekkja dawk id-deċiżjonijiet. Il-penalti fl-opinjoni tiegħi huwa ċar, ġifieri verament ma provajt nifhem għalfejn bdew jgħidu li mhijiex. Ma stax nifhimha sinċerament. Il-gowl li ħassar li naħsibtu li mhux se jħassru. Robertson kien quddiem il-gowler fl-aħħar ħin tbaxxa, allura id-deċiżjoni kienet illi il-gowler Donnarumma ma rax il-ballun ġej b'dak li kien hemm qudiemu. Allura ħassru. Issa ir-regola hekk tgħidlek, issa tgħidli imma ġieli kien hemm deċiżjonijiet oħrajn illi ma ħassruhomx. Dik issa dibattibbli, ġifieri ma nafx. Two wrongs makes one right ma taħdimx hekk l-affari, ġifieri. Ma rridux ninsew li Robertson kien verament viċin tal-gowler, ġifieri mhux kien naqra qudiemu sew, kien ħafna viċin, issa ta' tellef, issa ovvjament forsi l-logħba bidlet ukoll għax forsi mal 1-1. Mbagħad l-istorja kienet
Il-logħba kienet iddur ta' mhux qed ngħid illi fimni. Għax minn badi raġuna u jima kieku ġejna 3-1. Le dak raġunament bla sens għax inti tkun 1-1 u min jaf x'jista' jiġri wara. Jiġifieri deċiżjonijiet jien sa ċertu punt naqbel magħhom. Jiġifieri però t-tieni wieħed iktar dibattibbli mill-ewwel wieħed. Karl, qabel ma nisma' l-Stefan, x'taħseb fuq id-deċiżjonijiet arbitrali? Ara, il-referi jaħdem ma' tnej, jizbalja sija fuq naħa u sija fuq oħra, kulħadd jaf li l-Ingilterra x'tib ta' referizem, m'hemmx ħafna xi tgħid fuq Antonello, ġifieri ħlief li kien hemm l-istess kien hemm azzjonijiet posthom fil-logħba ta' Newcastle ġara l-istess su s-sorvola. Ara rigward il-goal li ġie mħassar naqbel li ġie mħassar kien ċar offside u kien interfering with play. Ifimni u l-penalti kien hemm okkażjonijiet oħra fejn ma jingħatax. Imma jiena bir-rispett kollu jiena taf kif taħseb Antonello, taf kif naħsibha jiena rigward il-VAR, ġifieri m'hemmx fejn immur iktar. Jiena li il-VAR għatel il-futbol. Anzi, ġabu iktar fil il-kelma. Stefan, Penalti, soft penalty, però naħseb li kien penalty għax naħseb missu dik il-ħarira, ovvjament doku uża moħħu jaf li kif ħajraħ bil-VAR dak ħajtih. Jien personali. Il-biraħ ġiri kontet nara Supporters Club Tawdex u l-istess ħaġet. Il-gow minnaħa l-oħra ma naqbel xejn ma Karl għal punt li qatt ma kienet jala il-vision tal-goaler. Jekk taraw sew il-filmat terġgħu. Robertson kien kważi ma tieni l-asta. Il-goaler kien Donnarumma kien pass iktar lejn nofs. U l-ballum ma laqqas għadda minn fuq Robertson, għadda minn ħdeh, vera, biċini ma kienx qed jala il-vision ta' Donnarumma u hemm kbira ġifieri fuq social media kollu li ma kienx issa kieku li x'kien jiġri kif qal kienet. Il-logħba ma naħsibx li kienet tiġi 3-1, ma naħseb il-bieraħ is-City kienu dominanti. Jiena mint ma li laqa l-penalti il-bieraħ qed tilwa issa. Nkun onest, issa l-punt li nqumu, imma ma ġarax hekk, ġifieri nemmen nibqa' ngħid li kif għad fil-bidu s-City il-bieraħ li duha aktar mill-logħba. mela, U kif qal Karlo Koll, għandhom manager li jilabu għalih. Mhux qed ngħid li l-press tal-ifhom jilabu għal Scott, imma dik kienet nerġgħu nfakru kienet l-elf logħba ta' partit. Mela, Iva, jew le, temnu li Liverpool jinsabu barra mit-taqtija tal-kampjonat? Il-klassifika rajtuha, se nerġa' nurijilkom ukoll grazzi għall-grafika fejn fost l-oħrajn ukoll fuq sibu l-grafika xħarbet ilna hawn qiegħda Liverpool bħalissa jinsabu 8 b'18 punt. 8 inqas mill-leaders Arsenal. X'taħsbu? Iva le barra mit-taqtija jew jistgħu jerġgħu jitlu fiha fil-logħbiet li ġejjin? Nies efekli. Liverpool ma Liverpool ġifieri jistgħu. Kemm nemminha? 5%. Għal-raġuni li huwa transition period. Issa jien nemmen ħajfukaw u diqala ġifieri jiena nemmen ħafna bil-plejer xirid. Salah is-sena l-oħra qal jiena rrid nirbaħ il-lig u rebħu. Dis-sena ma qalx jien rrid nirbaħ il-lig. Kienet, Karl. Qed fadal 27 logħba. Wara ftit logħbiet li rajna lil Liverpool kulħadd beda jgħid li Liverpool ħajjeħdu l-lig mhux hekk. Imma mbagħad waqgħu il-punti ġifieri l-Arsenal jista' jiġri l-istess ukoll. Issa, kemm nemmen li l-Arsenal ħajwaqgħu dawk it-tip ta' punti, jiena nħoss li l-ebda tim kif qed nara bħalissa wara 11 logħba. Qed nara vera diffiċli biex l-Arsenal jiżolqu.
biex avolja kif da semmejt għandhom l-injuries u ċertu labit ma tiġix favorihom, xorta b'xi mod isibu l-gowl. Plus, illi dawn ma jqilgħu gol minn imkien insa l-laba ta' Sunderland. Daw biex Dak iċ-ċans tiskurjalhom. tal-aħħar li fallew. Daw Ma biex nafx rajtu. tiskurjalhom. Daw biex tiskurjalhom mill-Arsenal. Insomma, isek għandek ħajt quddiemek, u ma naf kif se twaqqgħu Ġas li għandhom dawk is-set pieces perikolużi ħafna. Jiskurjaw. Imma dawk ma jbeżgħux Antonello jien, eh? jien. Ara jidek għal sena l-oħra bdew il-bidu ta' season, ġiet Jannar u kulħadd dera x'qed jagħmlu. Kulħadd dera x'qed jagħmlu. Qed narom is-sodi, l-Arsenal qed narom Le, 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 le. Lejna din Naqbel nixkomet miegħek. minnhom laqqas. Jiena le, Lejhom. le Antonello, jien naqbel ma kienet, ġifieri jien naqbel li huma l-iktar tim sod u nemmen li the pressure is on Arteta. Xin tħares li l-bank tagħhom daw. Tgħid il-alla x'għandhom daw hemmhekk fuq il-bank. No, ma The pressure is on tieni him, naqblu kienet. Biex il-waħlik huwa il-pressure huwa fuq Arteta. Sena jien ma jirbaħx il-lik nemmen li dak huwa l-flop u jitla l-barra. 100% jekk Arteta ma jirbaħ xejn is-sena jridu jtajrulu rasu bil-fors. U din it-takam Anzi, ġarba. anzi sapportew sena oħra. Eżatt. Karl, kumment finali. Liverpool fil-ġlida r-rik, iva le? Ku kellhom coach diċenti iva. Milli jider Is-City għandhom tnej, Is-City għandhom tnej tajbin. Għandhom il-Pep Linders ukoll. Sallum il-ġurnata. Imma il-problema hi li Liverpool coach. Ġifieri ma naqtaħħomx esklusivament barra minħabba l-fatt li għalija jien il-kampjonat Ingliż jiġi deċiż f'Jannar u falla xi xtommat. Arteta nemmen jiena nsibt rajt biċċa l-Arsenal. Għandhom dik ix-xi ħaġa li ngħidlek jekk joqbdu ġejjin is-City jbikkuhom. Biża. Biża. Hemm Ma il-biża nafx li narawhomx mali, għandhom biża. Arteta jibża jitlef. U jien kemm li nsegwi l-futbol u kemm naħseb intom nissegwu daqsja u mhux iktar minni, ma tistax tibża titlef. Eżatt. Da għalfejn tilef kontra Liverpool dis-sena, għax beża li jitlef. U għad joqgħod jixxut jaw. Jien hu pjaċir nara l-City jilgħu, ġejjin jilgħu, jikkreaw il-logħba jagħmlu l-logħba. Arteta jibża jitlef. Issa forsi dis-sena ħad tiġi f'tajba. Naħseb diffiċli biex ma tiġix tajba. Imma il-Guardiola ma nagħtax. Mela kienet, Manchester City Supporters Club Malta. L-ispazju dovut għalikom biex ittuna naqaklaw news. Le, ta' pratikament, għedin il-lestu għal-likla tal-militaw, fejn hemmhekk nibgħatu lill-membri kollha sabiex suppost id-data hija fis-6 ta' Diċembru. Ġbarna l-membri, issa bħalissa għalqet bħala membri tal-Klab Malta biex anke nibgħatu lil barra l-Madres Club nibgħatu lill-membri l-ismitu kollox u Kemm anke għandkom membri nħallsu dis-sena? 125. Ġifieri l-ammont hija sabiħ dejjem u anke daħlu xi tfal ġodda u żgħażagħ ġodda wkoll, jiġifieri anke tara nies għax inti jkollok nies li kienu membri u ma jibqgħux anke alla jkunu ma' barra biss pereżempju, fimt? Dik hija waħda mill-problemi li anke klabs oħrajn dak li jkun il-membri jaqtalek il-membership ta' barra u ta' Malta ma jaqtawx. Issa ovvjament dawk il-flus jkunu nistgħu norganizzaw u nippruvaw noħolqu xi affarijiet ġodda li dejjem noħolmu bihom bażikament. Bħalissa anki nippruvaw niltaqgħu anki biex naraw mill-lof flimkien ċertu konsistenza li għandna fit-tim ukoll, jiġifieri bażikament huwa dak ta' ġifieri U fejn tiltaqgħu biex taraw il-lob, ħalli anki jekk hawnx forsi xi L-aħħar. ħadd li qed isegwilna. Għala ġin il-taw il-ħamru Spartans Football Club il-ħamru, ġin il-taw il-British League, ġin ukoll il-Belt. Ġifieri mhux dejjem l-istess post ħalli anke nippruvaw noqtu dak li jkun kemm jista' jkun jekk ma jogħġbux post forsi jista' jiġi ieħor peress li m'għandniex post permanenti bħalissa. Sewa wis, mela, grazzi Karl, grazzi Kenneth u grazzi Stefan qabel xejn qabel ma nagħlaq nixtieq li wkoll nawgura l-anniversarju. Kont se ngħidha. L-anniversarju tajjeb lil Karl u lil mara tiegħu Esther Le, mhux illum għandhom l-anniversarju. Awguri, guys, win. Thank Jien you. kont sibtek ħadajt awguri lill-avversarju tagħna
imma ħabib tiegħi Joseph Tedesco. Ejwa, illum ukoll jalaq żmienu Għandu l-verde illum. nawguraw lill-President tal-Manchester United Supporters Club Malta l-isbaħ xewqat għal eluq żmienu sew fismi personali kif ukoll fisem il-kumplament tat-tim tal-Kamra Sportiva wkoll. Grazzi, Ton. Mela, Darbohra flok għal-program daħħal niġib li babysitter u ftit romantiku. forsi tkellimt qabel konna nirrobjaw lil Roberto, ma insomma. Jew l-slot għax apparentament forsi babysitter ikun tajjeb, għax il-coach mhux. Isuzzjo Fester ħalluna minnkom. Mela. Grazzi wkoll tmur parti l-panel l-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom il-Katalan, Ejjabet, Paper Avenue u The Barber u minħeġġiġkom biex tużaw is-servizzi ta' daw is-sinjuri għaliex indirettament tkun qegħdin tgħinu lilna nkomplu ntellaw programmi ta' livell, dan il-programm daqsija oħra wkoll ikun disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna, tinsewx tafsu subscribe ħalli ma titilfu xejn ħafna mill-programmi li noħorġu ta' kull ġimgħa. Mela, ftit avviża qabel ma nħallukom bil-kwiet. Roberto De Brincat illum ma rajniex imma għada għal-ħabta ta' 9 ser ikun qiegħed itella video fejn matulu ser jitkellem fuq it-tema l-oħra li ma tkellimniex fuqha illum. Fik li mor is-serja fejn hemm tanta karna l-fuoco kif jgħidu fuq ix jiddiskuti, misa dak se nħallu fidej Roberto biex jgħidilna tiegħu matul il-video li ħajtella għada fil-għaxija. Botta u risposta l-ġimgħa d-dieħla minħabba l-fatt li nhar it-tnejn 17 ta' Novembru se jkun hemm il-logħba bejn Malta u l-Polonja mhux se jsir. Jista' jkun li nagħmlu programm it-3-18 imma issa fuq hekk qatt irridu naraw kif se jiżvolġu l-affarijiet, biss li hu żgur illi fl-24 ta' Novembru ser ikollna programm komplu il-programmi minn din is-sensiela fejn temi prinċipali ħar ikunu National Amateur League, aħna ovvjament fid-dmiri li nippruvaw nagħtu spazju kemm jista' jkun clubs biex ukoll kulħadd ikollu il-platform tiegħu u logħba li żgur mill-Italja se tgħid ħafna fuq l-eżitu tal-kampjonat Taljan fejn kif se jkomplu se jmorru l-affarijiet. Id-derbi bejn Inter u Milan. Biss minkejja dan inħeġġiġkom xorta tkomplu segwu l-paġna tagħna għaliex matul il-ġimgħa wkoll se jkun diversi kontenuti, bħalissa tinnaġġornawkom ukoll fuq il-Grand Slam tad-darts illi hemm għaddejjin, għad hemm xi artikli u kontenuti oħra marbut mal-Grand Prix ta' Sao Paulo li kellna l-bieraħ. Stefan, forsi Liverpool marrulek ħażin nikkunslaw b'Norris. Mhux ħażina u dis-sena għall-inqas. Aħjar ikun morru Abu Dhabi dis-sena flok mela. Le, għara ngħidu hekk, wara ħanitkellem jien bħala supporter tal-McLaren wara l-bieraħ ħadd nifsi l-ġewwa. Ejwa, għax li għax issa Verstappen qiegħed maqtuħ sew. X'telli għamel il-bieraħux. Eżatt, u wkoll għandna artikli oħra fuq futsal u NBA li wkoll se joħorġu nhar l-erba' li ġejjin. Insomma, xorta waqt nkunu qegħdin nżommu l-paġna ħajja matul dal-international break għaldaqstant komplu seguna. U mbagħad il-ħadd u tnej niffukaw fuq Malta Polonja. Jiena se nkun qiegħed nattendi l-konferenzi tal-aħbarijiet. Karla ħajkun qiegħed jaġġornakom wara l-logħba Malta Polonja. Bla kollu nser nkun rajna ftaqali u mbagħad jiena nkun qiegħed lesta l-intervisti ta' wara l-logħba biex imbagħad noħorġuhom matul il-ġimgħa. Sakemm nerġgħu niltaqgħu jiena Antonello Bela ma tfadalli xejn ngħidilkom li fintikom il-kumplament tal-lejl it-tajjeb, ħodu ħsieb u niltaqgħu fil-ġranet li ġejjin fuq il-paġna tal-Kamra Sportiva.